Il-klima politika fil-pajjiż u d-dimostrazzjonijiet kontinwi qed iniżlu tħassib fost imsieħba soċjali. Mal-Gazzetta T-Torċa, l-General Workers Union, l-MHRA, il-Forum Unions Maltin u l-Kamra tal-Kummerċ stqarrew li l-atmosfera elettorali sentejn kmieni hija ta' dannu għal ħaddiema u n-negozjanti. Fil-fatt, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borġ saħaq fuq il-bżonn li jissokta l-iffukar fuq it-tisħiħ tal-ekonomija. Żied jgħid li ma jagħmilx ġid li pajjiżna jieqaf u jiffoka fuq kwistjoni waħda biss. Fl-isfond ta' atmosfera elettorali li qed jipprova joħloq il-Partit Nazzjonalista, Andrew Aġus Muscat, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti, qal li dan qed joħloq xkiel għan-negozji li jridu jkomplu b'ħidmithom. L-istess opinjoni esprimija Joseph Buġejja, Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, li mat-Torċa sostna li mhuwiex il-waqt għal-vena elettorali wara 3 snin li tulhom pajjiżna esperjenza tkabbir ekonomiku. Raġunijiet biżżejjed li wasluhom biex ma jipparteċipawx fil-mass meeting organizzat mill-Partit Nazzjonalista. Mat-Torċa Kevin Bonello mill-Forum Unions Maltin qal li trade unionizmu politika m'għandhomx jitħaltu. Bonello żied jgħid li huwa żball li trade union tipparteċipa f'attività ta' partit politiku. Dan hekk kif il-UHM għażlet li tingħaqad mal-Partit Nazzjonalista u l-ħsieb tinċertezza li qed jipprova jnissel fil-pajjiż. Ma dawn l-imsieħba soċjali naqdu wkoll il-GRTU li wkoll għażlu li ma jipparteċipawx. Fl-aħħar jiem rajna li l-Partit Nazzjonalista jmexxi strateġija aggressiva bil-ħsieb li jwassal għall-instabilità fil-pajjiż, kollu f'dadija negattiva u l-kilba għall-poter.